Drota wieħed wieħed flow il-partita fl-Istim Nazzjonali bejn Balzan u Brik il-Kara. L-ulazzjon di għad nota ta' salma 13 minuta kien da Silva Suza li jirnexxu li jelpi nasbatu l-offsajt u javvanza tajjeb zdan jitlef ċans ta' depa kif jipprova jisib il-Kaljevic iżda l-pass tiegħu ikun wieħed twil. Risposta tajba Marka Karizi ma' 19 minuta kien cross fil-baxx ta' Dimitrov li jisib il-Gulajmir zmarkat iżda xut tiegħu ma jkunx b'saħħtu biżej biex jelpi Jan Jużewiċ dan isalva tajjeb. Ma' 36 minuta xut tajjeb tal-istess Matthew Gulajmir minn barra l-kaxxa ikun għadha l-borra perikulus Jan Jużewiċ attent u jsalva l-ballun fil-baxx. Ma' 65 minuta Piċċolla japprofitta minn żball ta' Jovic dan jutol tajjeb fil-kaxxa avversarja u jsib il-Joseph Zerafa li huwa dan l-istess plejer fil-kaxxa. Referi fil-pronti saffara l-penalti smot u 11 metru Kaljevic jitfa' l-ballun naħa u l-Bonello naħa l-oħra biex jiftaħ l-iskor f'din il-logħba. Kwarta qabel mill-logħba Brik il-Kara jġibu l-gowl ta' Dro. Kien cross ta' Dimitrov li jsib il-malan dan iżomm tajjeb u jqassam lil Anderković biex xut preċiżu fil-baxx tiegħu jilgħeb Jan Jużewiċ għal kollox. Bekk, riżultat finali jkun dak ta' Balzan wieħed Brik il-Kara wieħed, il-bio fil-pret din il-logħba jġifutat il-plejer ta' Balzan da' Silva Suża, b'referi jkun is-sul Alan Mario Sant.